Ix-xhur xitwin f'Għawdex huma dawk ix-xhur li magħhom iġibu sfida kbira kif ir-ritmu ekonomiku f'Għawdex jonqos drastikament. Iżda tmiem il-ġimgħa l-għadda kien wieħed differenti fejn stmat l-Gżira Awċija kellha dħul ta' madwar €1,500,000. B'sodisfazzjon il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech għal dan waqt li kienet jitkellem f'One Breakfast News. 28,000 ruħ, ġifieri dawna jekk kulħadd nafaq ras għal ras, ġifieri ħanajdu inta fuq €50 ras għal ras. Ġifieri qed nitkellmu fuq figura ta' kważi €1,500,000. Il-ħwienet u r-restoranti matul dawn it-tliet ijiem kienu mimlija bil-ġurnata tal-Ħadd tkun waħda rekord. Michael Grech stqarr li kellu diversi kummenti pożittivi dwar l-inizjattiva u semma esperjenza partikolari. L-ammont li bih matul dak il-jumejn minn dak il-bar għalli jiena kważi qasim biegħu f'sena. Ġifieri effett dak l-effett kellu dik il-biċċa xejn ta' bar ma' ground żgħir ġo raħal wieħed mill-irħula. L-Awċin iddiskrivew dawn it-tliet ijiem bħala tmiem il-ġimgħa b'saħħtu iktar minn ta' Santa Marija jew l-aqwa karnival f'weekend li tradizzjonalment ikun l-iktar wieħed kajman fin-negozju. Intant il-Ministeru għal Għawdex irringrazzja lil dawk kollha involuti li ħadmu biex jaraw li din l-inizjattiva tkun suċċess kbir.